Inselmilkom. Illum l-4-22 ta' Ġunju nilqakom għal din il-Qudiesa Rożarju mmexxija minn Patri Franco Grek, Patri Agostinjan li din is-sena tfakkar 32 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nirringrazzjaw il-Alla li qed itina ġurnata ġdida u nitolbuh biex dak kollu li ser nagħmlu llum ftit jew ħafna ikun kollu nagħmluh b'imħabba u f'fedeltà sħiħa lejh u lejn il-kelma tiegħu. Illum tajjeb li nsemmu devozzjoni li aħna l-Maltin u l-Awċin għandna għażiża lina u li tiġi ċelebrata fid-Djoċesi ta' Għawdex, is-sejħa ta' Karmni Grima mill-Madonna meta qaltilha ejja. Aħna qed nilqgħu din is-sejħa wkoll li l-Madonna qed tagħmlilna biex niltaqgħu ma' Ġesu permezz ta' din il-Qudiesa. Anke jekk permezz tat-televiżjoni qegħdin niltaqgħu ma' Ġesu f'din l-Ewkaristija. Biex inħejju ruħna tajjeb għaliha ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra tagħhom lill-Alla. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh għax int qatt ma txaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bis-sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Ħilkija il-Qassis il-Kbir qal lil Safan, is-segretarju: Sibt il-ktieb tal-liġi fit-Tempju tal-Mulej. U Ħilkija tal-ktieb lil Safan u dan raħ. Safan is-segretarju mar ant is-Sultan, wassallu risposta u qallu: Il-qaddej tiegħek ġabar il-flus li sab fit-Tempju u tom fidejn li mal-min li jieħdu ħsieb ix-xogħol fit-Tempju tal-Mulej. U Safan is-segretarju qallu wkoll: Ħilkija il-Qassis tani dan il-ktieb. U Safan raħ quddiem is-Sultan. Malli sema l-kliem tal-ktieb tal-liġi, is-Sultan ċarrat ħwejġu. Imbagħad is-Sultan ordna lil Ħilkija il-Qassis, lil Ahikam bin Safan u lil Akbor bin Mikija, lil Safan is-segretarju u lil Axxajja għaddejja tas-Sultan u qalilhom: Morru staqsu l-mulej għalija u għall-poplu u għall-Ġuda kollu dwar il-kliem li hawn f'dan il-ktieb li nstab, għax kbira hi l-korla tal-mulej li xelet għalina, għax missirijietna ma semgħux minn kliem dan il-ktieb u ma għamlux kull ma hawn miktub fih għalina. Imbagħad is-Sultan bat jiġbor madwaru ix-xjuħ kollha ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm. U s-Sultan tala fit-Tempju tal-Mulej u miegħu n-nies kollha ta' Ġuda u daw kollha li kienu jagħmru f'Ġerusalemm, u l-qassisin u l-profeti u l-poplu kollu, miż-żgħir sal-kbir. U b'mod li jisimgħuh qara l-kliem kollu tal-ktieb tal-Patt li kien instab fit-Tempju tal-Mulej. Is-Sultan wieqaf ħdejn il-pilastru, għamel patt quddiem il-mulej li jimxi wara l-mulej u jħares il-kmandamenti u l-preċetti u l-liġijiet tiegħu b'qalbu kollha u b'ruħu kollha
u jżomm il-kliem ta' dan il-patt miktub f'dan il-klieb. U l-poplu kollu għad għal dan il-patt. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek, jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbid li qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Tħallix li l-għajnejja jħarsu lejn il-fruqa, għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Ara kif jiena mxenna għal preċetti tiegħek fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-mulej, min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Iftħu għajnejkom mill-profeti folot, għax dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ u minn ġewwa jkunu l-pub ħattafa. Mill-frott tagħhom tarfuhom. Jaqgħu jiġbru għeneb mix-xewk jew tin mill-ollieq, hekk kull siġra tajba frott tajjeb tagħmel, imma s-siġra l-ħażina frott ħażin tagħmel. Siġra tajba ma tistax tagħmel frott ħażin, anqas siġra ħażina ma tagħmel frott tajjeb. Kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċad u tinxteħed fin-nar. Għalhekk mill-frott tagħhom tarfuhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Iftħu għajnejkom mill-profeti folot. Ġa fl-Antik Testament insibu l-profeti folot li kienu pjuttost komuni fost il-poplu ta' Alla. U ġa f'in dak iż-żmien kien diffiċli tażel tiddistingwi bejn profeta ġenwin, profeta vera u profeta fals. Dan naqraw fuqhom mod speċjali fil-ktieb tal-profeta Ġeremija. Imma anke fil-ktieb fil-Knisja tal-Bidu kienu jeżistu wkoll il-profeti folot. Jgħidilna jitkellem dwarhom San Pawl fit-tieni ittra tiegħu lill-Korintin. U anke llum fostna jeżistu profeti folot u għalhekk tajjeb li neħdu bis-serjetà din it-twissija li għamlilna Ġesu fil-Vanġelu iftħu għajnejkom il-profeti folot. Il-profeta ġenwin u tajjeb huwa dak li jħabbar il-kelma talla skont il-kelma talla kif inhi, marbut mat-talim ta' Ġesu Kristu. Issa t-talim ta' Ġesu Kristu aħna nafu li mhux dejjem ikun aċċettat għaliex kultant narawh tqil, kultant narawh impenjattiv ħafna, kultant narawh kif fil-fatt jagħmel li jitlob minna li nibdlu ċertu dmirijiet jew ċertu drawwiet li aħna jkollna, affarijiet li nħobbu nagħmlu. U hawnhekk tidħol it-tentazzjoni li sfida lill-profeta. Jekk il-profeta meta jaqra it-talim li qed iwassal mhux qed jasal jew qed isib kontrarju, jibqax mat-talim ta' Ġesu u kif inhu jew inkella jibda jawweġ dan it-talim. Jibda jawweġ dan it-talim biex jgħid affarijiet li jogħġbu lin-nies, li jdoqqu għal-widnejn in-nies. U U hemmhekk ma jibqax profeta ġenwin imma jsir profeta fals.
Il-profeta fals huwa dak li jitkellem dwar Ġesu, immiktar milli jressaq in-nies lejn Ġesu, ħafna drabi ifittex li jressaq in-nies lejh. Il-profeta fals huwa dak li jitkellem affarijiet li jogħġbu n-nies, jitkellem affarijiet li jaf li mhux ħajġbed in-nies lejh. U minflok iħalli il-Ġesu jieħu over tal-ħajja tan-nies, joħodha hu bi pretenzjoni li għandu risposta għat-tweġibiet għad-domandi kollha li jsaqsuh in-nies. Darba il-Papa Franġisku tkellem propju dwar dan. U għal min jaħseb li għandu tweġibiet kollha, d-domandi kollha li jsirulu, dik hija prova li Alla mhuwiex miegħu. Anzi, huwa profeta fals li qed jinqeda bir-reliġjon għall-unur tiegħu, għall-fama tiegħu. Kif għadt, il-profeti folot jeżistu anki fostna illum. U l-mulej jiftinna jnejna u jtina kriterju ta' kif narfu profeta fals minn profeta ġenwin. Għal mill-frott tagħhom tarfuhom. U jgħidilna wkoll li dawn jiġu għandna libsin ta' naċ u jkunu fil-fatt il-pub ħattafa. Il-profeti folot jinkixfu l-intenzjonijiet veri tagħhom meta il-valur insara li jgħidu li ħadnu jiġu ċċellenġjati. X'jagħmlu f'dak il-każ, x'jagħmlu f'dak il-mument. U aħna quddiem il-missjoni ta' xi profeta irridu nsaqsu dawn id-domandi u nsaqsu il-frott li qegħdin ħallu tal-missjoni tagħhom huwa frott ħelu, frott li jġib il-pożittività, frott li jibbenefika n-nies, jew inkella huwa frott qares li jġib distruzzjoni, li jġib negattività, li jġib firda. Il-frott tal-missjoni tal-profeta huwa frott ħelu daqs ta' emba, jew inkella jniggez daqs xewka. Dak li qed jgħid il-profeta iġib il-ħajja jew iferrex il-mewt. U fl-aħħar mill-aħħar minnu l-profeta? Il-profeta huwa jien jew int. Kull mammet għandna l-missjoni li nkunu profeti, li nħabbru is-saltna Alla. U jalla li din is-saltna Alla nħabbruha b'ġenwinità, fedeltà u li nfittxu li nagħmlu l-frott. Kemm hu sabiħ li b'dak li ngħidu nagħmlu aħna nkunu nies li warajna inħallu frott tal-Ispirtu Alla, dawk li jsemmi San Pawl lil-Galatin. Ejjew niżiraw bħala profeti, bħala ħabbara tas-saltna Alla l-imħabba, l-għena, is-slim, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa u r-rażan. Alla l-missier bat lill-ibnu fid-dinja biex isalva lil kull bniedem. Nitolbu u ngħidu Alla ta' kull tjieba ismana. Alla ta' kull tjieba ismana. Għall-Knisja sabiex bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu tara fil-bżonnijiet tal-bniedem tal-lum u tinfetaħ dejjem iżjed għad-dinja. Nitolbu Alla ta' kull tjieba ismana. Għall-pajjiżi fejn hemm il-ġuħ sabiex is-solidarjetà ta' min jista' tgħin ħalli l-ġid tad-dinja jitqassam b'mod ġust fost kulħadd. Nitolbu Alla ta' kull tjieba ismana. Għall-familja sabiex tara fil-bżonn li tibqa' maquda kif irida Alla għall-ġid tas-soċjetà. Nitolbu Alla ta' kull tjieba ismana. Għalina sabiex l-impenn soċjali tagħna ikun xhieda tat-tiġdid tal-bniedem li iltaqa' ma' Kristu. Nitolbu Alla ta' kull tjieba ismana. Ejjew fi skitta qalbna nagħmlu t-talb personali tagħna. Ejjew flimkien ma' Karmni Grima nilqgħu l-istedina li tagħmlilna l-Madonna kontinwament,
ejja biex immorru għand Ġesu. Għalhekk ejjew nwasslu dawn it-talbiet u x-xewqat tajba tagħna billi ngħidu flimkien. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Alla, għani fil-erf u fil-ħniena, il-glorja tiegħek hija l-ħajja tal-bniedem. Għatina nitolbuk li ngħixu l-messaġġ tal-Vanġelu sabiex nibnu flimkien is-saltna tiegħek fid-dinja. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih feġġet għalina t-tama tal-qawmin għallena, hekk li aħna imniktin. Sewwa u xieraq tas-sew, Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li nbattunna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u wielet minn Marija Verġni. U għatemm ir-rida tiegħu kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbiet tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li killaħa il-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu bil-qalb it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti f'ismek imħewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biskelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu,
Jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajixna bil-ġisem qaddis u d-dem mażis ta' ibnek. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Irroddu ħajl lill-Alla. Bħalissa il-Knisja f'Malta u dik madwar id-dinja tinsab f'mixja biex tisma' id-diversi esperjenzi u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja flimkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franċisku qed jistedinna il-koll biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja. Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/sinodu jew billi tibgħat email fuq sinodu@maltadiocese.org. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħle serna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalhekk jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, lek isma talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalhekk jisma' talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalhekk jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet intella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, lek jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalhekk jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna tturufnatu li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa u għall-intenzjoni tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għattihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistriħu ma fil-paċi. Amen. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu smana, Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddisalla. ħenna lina, Trinità qaddisalla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' ġbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħniena. itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om mit-tama. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħtana. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kowba ta' filodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-mitimbin. itlob għalina, Farax tal-migranti. itlob għalina, Farax tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla minar l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Malla. biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerraw fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina.
nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misseru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om, imbirek San Ġusepp, arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Di fronte al grido di fame, ogni sorta di fame, di tanti fratelli e sorelle in ogni parte del mondo, non possiamo restare spettatori distaccati e tranquilli. F'kull parroċċa f'Malta, is-Sibt 25 u l-Ħadd 26 ta' Ġunju li ġej, bl-offerta tiegħek se tkun tista' tgħin lil Papa Franġisku biex ikompli jgħin lil persuni fil-bżonn f'kull rokna tad-dinja u jkompli jmexxi l-Knisja. Biex nagħtu dinjità lil kull bniedem hemm bżonn il-ġenerożità ta' kulħadd.